tistax torqod għaliex qed tgħid m'għandekx nafs. Mela ħalli ngħidlek storja tal-għasfura d-dar li ridet fuq il-muntanji biex jara sewwa lill-bambin u tgħallem janni l-isbaħanja l-anja tal-ġojjin. Ibni jorqod għax inkella f'ħakatajn se jgħaddi l-lejl u ma nkunu straħna xejn. Tibsax sabiħ dik skur mixran tal-ismaj fit-skur xoxnin tal-awrikarja u miex nejda dik li qasmet il-wirt malli dan l-ewwel tok ta' nofs il-lejl. Tibsax sabiħ jekk terġa' tagħla għajnejk tid-darba żgur li toħlom bl-anġli imma tla tqum sib li nkun hawn jien ħdejk u hemm barra jkun mar jistriri imma tla tqum sib li nkun hawn jien ħdejk u hemm barra jkun mar jistrih il-wirt malli dan l-ewwel tok ta' nofs il-lejl. Tibsax sabiħ jekk terġa' tagħla għajnejk tid-darba żgur li toħlom b'tanji biex jara sewwa lill-bambin u tgħallem janni l-isbaħanja l-anja tal-ġojjin. Ibni jorqod għax inkella f'ħakatajn se jgħaddi l-lejl u ma nkunu straħna xejn. Tibsax sabiħ dik skur mixran tal-ismaj fit-skur xoxnin tal-awrikarja għaliex illum ma tistax torqod għaliex qed tgħid m'għandekx nafs. Mela ħalli ngħidlek storja tal-għasfura d-dar li ridet fuq il-muntanji